il-ħatija tiegħu. Marija ma titlaqx il-bina Ġesu waħdu, imma daqribu. L-istess kif Marija daqribna eżisti, qrib il-Knisja li llum ukoll għaddejja mill-Kalvarju tagħha. Il-Knisja fi żminijietna għaddejja minn momenti jibsa ħafna, jibsa immens. Ejjew inħarsu lejn il-Knisja madwar id-dinja, il-Knisja fl-Ewropa. X'inhu għaddej minnha bħalissa? Il-Knisja bħalissa għaddejja minn mument qiebes ħafna, għaddejja mill-Kalvarju tagħha. Biżejjed naraw dak li Knisja tkollha tħabbat minnu minħabba l-iskandli ta' abbużi sesswali minn persuni li huma saċerdoti u reliġjużi. Il-Papa reċentament għadu kif kiteb ittra anka l-Knisja fl-Irlanda minħabba daw l-issues eżistijaj, minħabba daw iċ-ċirkustanzi fil-passat fl-Irlanda. Knisja li kienet tiġbaħ ħafna il-Knisja f'Malta f'dik li hija l-fidi tagħha, f'dik li hija tradizzjoni, devozzjoni. Ma Knisja li bħalissa għaddejja mumenti bes l-istess fil-Ġermanja. Kif titqabel għaddit anka l-Knisja fl-Amerika. Il-Knisja tiffaċċja li l-anfisha sistima dal-mument qiebes. U ċertament li mhuwiex l-unika ħaġa din li l-Knisja qed taffaċċja dwarha, mhix biss l-iskandli sesswali. Però l-Knisja wkoll għaddejja mument qiebes fis-sagrament ta' żwieġ meta tant koppji kattoliċi miżewġin bil-Knisja qegħdin jispiċċaw jgħixu f'adulterju, joħorġu miż-żwieġ tagħhom, jabbandunaw ir-raġel mara biex jieħlu f'relazzjonijiet oħrajn. Din hija pjaga l-Knisja. Il-Knisja wkoll għaddejja mument qiebes, għaddejja mill-Kalvarju tagħha f'soċjetà sekularizzata illi trid tneħħi kull referenza l Kristu. F'soċjetà li titwarrab il-fidi nisranija, l-valuri insara li profondament huma valuri umani wkoll. Il-Knisja li f'ċerti aspetti tagħha f'ċerti ambjenti għaddejja minn eżodu ta' nsara li qed jitilqu l-fidi tagħhom li ġew ingannati mill-mentalità ta' żmien għax-xetan qarraq bihom. Il-Knisja tagunizza era, il-Knisja għaddejja mill-Kalvarju. Marija hija qrib il-Knisja maħbubin tiegħi. Marija ma tħallix il-Knisja waħedha kif ma ħallitx il-Ġesu fuq il-Kalvarju tiegħu. Marija ma tħallix lill-Knisja fuq il-Kalvarju tagħha anke fis-żminijietna. U għalhekk maħbubin tiegħi li mument għall-ieħor madwar il-Knisja Marija turi lilha nfisha b'imħabba ta' fid-deriet tagħha, fiġbijat tagħha li jibku dmuħ tad-demm li mhux dejjem huma mifhuma anke mill-istess membri tal-Knisja jew min-nies li suppost għandhom qalbhom miftuħa għal dawn ir-realtajiet. Marija tibqa' turi l-ħsieb tagħha ta' Marija ma tħallix il-Knisja waħda maħbubin tiegħi. Imma Marija takunizza mal-Knisja, takkumpanja l-Knisja, tkun magħha bil-mod tagħha ta' bil-mod kif trid tintervjeni. Allura Marija tallemlilna jekk Marija jaqrib il-Knisja fl-agunija li l-Knisja għaddejja minnu, fil-Kalvarju ta' Knisja, aħna qrib il-Knisja fil-Kalvarju li l-Knisja għaddejja minnu. Aħna nħossuna parti minn din il-Knisja li bħalissa għaddejja minn żmien ibes. Aħna rridu nkunu parti minn din il-Knisja. Aħna lesti li mbagħtu mal-Knisja u mbagħtu għall-Knisja f'daw iċ-ċirkustanzi. Marija tallimna li hija kienet lesta li tagħmilha ma' Ġesu, batit għal Ġesu, batit ma' Ġesu. Però Marija hija ġbija tagħna eżistijiet tkun aħna rridu wkoll imbagħtu ma' Ġesu u mbagħtu għal Ġesu fil-Knisja tiegħu llum il-ġurnata. Marija d-Dolorata hija stedinna lina biex nibqgħu qrib Ġesu fis-salib tiegħu, biex nibqgħu qrib il-Knisja fis-salib tagħha. Allura eżistijej ċertament rridu nkunu nies ta' fidi kif kienet Marija, li aħna nemmnu l-kliem li Ġesu qal lil Pietru, inti l-blata u fuqek jiena nibni l-Knisja tiegħi li s-setat tal-inferm ma jelbuhiex. Aħna rridu nibqgħu maqudin ma' Pietru, mal-Papa, taħt il-gwida tiegħu kif qed imexxi l-Knisja hu f'daw il-mumenti diffiċli li l-Knisja dejja minnu.
Eżistijaj Marija tkompli turina xiġifieri nkunu wkoll disċipli tal-mulej li rridu nerfu s-salib tagħna u nimxu warajh. Li aħna nkunu disċipli tiegħu bis-salib fuq spallejna. Is-salib huwa ridet Alla lina u Marija refata ridet Alla il-pis tagħha. Ir-ridet tal-missier kienet li liben jgħaddi mill-passjoni l-mowt il-qawmien u Marija taċċettah. Marija ma żommx il-Ġesu milli jbati għalik fuq is-salib. Hija min dik l-om li ma żommx il-bina milli jmur tbatija. Marija ma żommux, Marija tagħmellux reżistenzi. Marija tħallih il-Ġesu jgħaddi mill-passjoni. Għax Marija hija terfa s-salib tal-ubbidjenza tal-fidi, is-salib tal-ridet Alla fil-ħajja tagħha. Marija wetqet ir-rieda tal-missier sal-aħħar hija wkoll waqt li takkumpanja l-bina Ġesu. Għalhekk Marija hija ta' dawl għalina eżistijaj. Aħna kemm qegħdin infittxu li nagħmlu rieda Alla f'ħajjitna sal-aħħar, anke meta dan ifisser li titterfa s-salib fiż-żwieġ, fil-familja, fis-saċerdozju, f'komunità reliġjuża, fil-Knisja għax inhu s-servizz tiegħek li titterfa s-salib anke fil-Knisja. Għaliex dik ir-rieda Alla lik f'dal-mument ma tistax tinżel mill-Kalvarju. Marija tibqa' hemmhekk terfa' dan is-salib eżistijaj. Fl-istess ħin Marija bl-istess attitudni tagħha li kellha f'Nażaret li kienet tisma' l-kelma żommha f'qalbha, Marija turina l-attitudni perfetta kif aħna għandna nħarsu lejn Ġesu kurċifiss. Ħafna drabi aħna minn Ġesu mislupa minna kultura, minn Ġesu mislupa minna statwi, minn Ġesu mislupa minna santi, minn Ġesu mislupa minna folklor, minn Ġesu mislupa minna tradizzjoni, minn Ġesu mislupa minna pageant. Sakemm dawn jgħinuna biex neħtlu fl-ispirtu ta' dak li aħna niċċelebraw ma importax, però kemm diversi drabi il-Ġesu mislub ma nħarsux lejh kif ħares lejh il-Madonna, imma nħares lejh mill-aspett ta' arti, mill-aspett kemm hu sabiħ, mill-aspett kemm hu prezzjuż, mill-aspett kemm għandu żmien, mill-aspett kemm jiswa. Marija ma ħarsitx hekk lejn l-ewwel kurċifiss u l-uniku kurċifiss. Marija laqet il-kelma, il-klim li Ġesu kien qed jgħid. Marija tisma' l-klim missier aħfrilhom ma jafux x'inhu ma jagħmlu u miegħu Marija taħfer lilna li ma konniex nafu x'qegħdin nagħmlu meta qtilna l-liben ta' Alla. Imma llum wara 2000 sena meta aħna nħarsu lejn Ġesu mislub, aħna naħfru lil dawk li qegħdin iweġġawna u ma Ġesu ngħidu missier aħfirlhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Aħna bħal Marija jew le. Marija tħares lejn Ġesu mislub u tilqa' l-kelma tiegħu għandi laċċ. Laċċ li Ġesu għall-imħabba, laċċ għall-irwieħ. U Marija l-iktar waħda li tressaq l-irwieħ lejn Kristu. U aħna meta nħarsu lejn Ġesu mislub inħossu laċċ tiegħu kif ħassitu Marija u x'qegħdin nagħmlu biex naqtaw il-Kristu laċċ li huwa għandu għall-imħabba u għall-irwieħ. Marija fuq is-salib tisma' l-kliem ta' Ġesu. Missier nerħi ruħi fidejk. U miegħu hija wkoll terħi ruħi fidejn Alla l-missier. Hija wkoll tidħol f'dan l-abbandun ta' Ġesu f'Alla l-missier. U aħna llum inħarsu lejn Ġesu fuq is-salib. Nidħlu fl-abbandun tiegħu fidejn Alla l-missier jew aħna nidaw nisħtu l-Alla minħabba dak li għaddejjin minnu. X'differenza eżistijaj. Marija tisma' l-Ġesu jgħid kollox mitmum fuq is-salib. U Marija wkoll tgħid din il-kelma fis-skitt tal-qalb tagħha, kollox mitmum, hija wkoll temmet sal-aħħar ir-rieda tal-missier għaliha. Aħna ħanejdu ma' Ġesu fuq is-salib fl-aħħar ta' ħajjitna fuq is-sodda tal-mewt, kollox mitmum fis-sens li inti f'ħajtek fittixt li tagħmel dak li l-mulej jrid minnek u rrid tagħmlu sal-aħħar, jew minn ħajtek rrid tagħmel dak li int rid u tibqa' tagħmel dak li trid int sal-aħħar. Marija tisma' l-kelma ta' Ġesu meta tħares lejn il-kurċifiss lejh jgħid hawn
i ommok. Allura l-kurċifiss ikun is-sejħa l-vokazzjoni ta' Marija. Meta aħna nħarsu lejn Ġesu mislub aħna nistaqsu x'inhi l-vokazzjoni tiegħi. Jew inkella aħna tistej il-Ġesu mislub irduh fis-santi u fl-istatu, fil-proċessjonijiet u fil-pageants, imma ma jħalluhx ikellimna. Marija bħal Franġisku tas-Sisi u Franġisku bħal Marija friġlejn il-kurċifiss San Franġisk skopra l-vokazzjoni tiegħu. Franġisku mur sew il-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf u Marija friġlejn il-kurċifiss tiskopri wkoll il-vokazzjoni tagħha li tkun omm. Kull vokazzjoni għall-Knisja titwieled friġlejn Ġesu mislub. U kull vokazzjoni li hi verament fil-Knisja titkompla fil-ġlejn Ġesu mislub. Pero Marija tisma' wkoll il-kelma li Ġesu jgħid id-dixxiplu l-maħbub.